It-trattament tas CAPD isir ma' pazjenti li jibatu minn problemi severi fil-kliwi u permezz ta' pipe permanenti fl-istonku li jitqabbad ma' boros apposta barra l-ġisem jirregola id-dħul u l-ħruġ ta' likwidi mis-sistema tad-demm. Il-komplikazzjoni ewlenija tat-trattamenti hija li jistgħu jiżviluppaw infezzjonijiet fl-istonku u għalhekk il-pazjenti jiġu mħeġġa biex inatfu l-ferita b'mod regolari. Pazjent 54 sena minn Għawdex li qed jagħmel is-CAPD jirrakkonta ma' One News kif mhuwiex f'pożizzjoni li jkompli bil-kura tiegħu għaliex l-antiseptik betadin kif ukoll il-garżi li għandu bżonn jinsabu out of stock. Jiena rrid nużah dan 3 darbiet kuljum biex innaddaf il-ferita. Ħafna bżonn jux għalija, kif ħannaddaf il-ferita, qalu li titnaddaf il-ferita 3 darbiet kuljum. U l-garżi, għax bil-garżi nnaddafhom ma għandhomx garżi. Il-pazjent jispjega ma' One News kif din is-sitwazzjoni ilha għaddejja xahrejn. Jien meta kull darba f'xahar immur biex nġib l-istor għax jordnaw l-affarijiet immur l-istor Għawdex. U kull darba tgħidli batadin m'għandniex u garżi m'għandniex. Ilha sejra il-problema kważi xarej u ħadd ma jaf x'inhu jiġri. Problema oħra li qed jiffaċċja l-pazjenti għal il-boros li jtuħ biex jagħmel it-trattament tas CAPD ikunu jiskadu ftit tal-jiem wara u ma jkollu ebda alternattiva oħra ħlif li jarmihom u jerġa' jmur jittalla pal-aktar. Itun il-boros ġieli, meta nagħmel meta l-ordna jiena, itun il-boros. U mbagħad ituhom li outdated il-boros, ġifieri jiena ituni ta' wissu, ikunu ta' wissu biss, u mbagħad wara wissu imur noqgħod narmihom ġol iskiepjen, bniedem li ma nistax nerfa' jien. Il-pazjenti temm jgħid li l-isptar ta' Għawdex qed jiġi injorat kemm mill-Ministru Giovanna De Bono kif ukoll mill-Ministru Joe Cassar illi l-aħħar li kien mistoqsi dwar l-affarijiet out of stock qal li ilu ma jisma' b'din il-problema. Il-Ministru qatt jaf x'inhu jiġri. Imbagħad jiġi jitkellem u jgħid qatt ma sema li m'hawnx problemi ta' noqqas ta' affarijiet. Jiġi ġo Għawdex jara x'inhu jsir ġo l-isptar ta' Għawdex. Xejn, diżastru.